nħarsu l-ġuf tal-mara. Aħna nassoċjaw mad-don tal-maternità, mhux kerrejja il-ġuf tal-mara. Il-ġuf tal-mara mhux premissa li fiha tpoġġi il-bajda u ż-żerja ta' ħaddieħor. Mhux għall-kiri il-ġuf tal-mara. Il-ġuf tal-mara huwa don tal-maternità u dak li jitrabba fih jagħmel għaqda qawwija mal-mara li hija għax trabbi bniedem ġdid fil-ġuf tagħha u tweldu mill-ġuf tagħha. U għalhekk aħna ngħidu lill-professuri mustaċċuni le anke jekk tista' tagħmilha il-ġuf tal-mara mhux għall-bejgħ u lanqas għall-kiri. Hija l-asis jekk ma taqbilx magħna jew m'għandekx il-fidi tagħna, aħna ma ħnissa nipponu hekk. Imma dan ma jagħtikx id-dritt li toffendina ħabib. Għax il-libertà tiegħek tieqaf fejn tibda toffendi il-qalb tagħna. U min joffendi l-Madonna, joffendi lilna. U ħadd m'għandu jippretendi li aħna nibqgħu ċassi jisna kollox. Aħna l-insara konvinti li kull bniedem maħluq ġbija tal-qalb. Mela min ikasbar ġbija tal-bniedem bil-pornografija qiegħed ikasbar lill-Alla.